Dis-sena l-Kamra tan-Nar San Mikil ta' Ħallija tagħlaq 100 sena. Bħalissa l-pirotekniċi qed jalqu x-xogħol biex iżommu mal-appuntament li bħallum xahar jippreżentaw wirja piroteknika kbira fl-okkażjoni tal-Festa Titolari tas-Salvatur. Joe Valletta ilu 50 sena jaħdem in-nar għall-Festa tas-Salvatur. Stqar li familtu ħadd ma kellu dan id-delizzju u rrakkuntanna kif beda jmur il-Kamra tan-Nar ta' Ħallija. Bis-saħħa ta' li jaħfillu il-Marixxall Portelli dak iż-żmien kien jħossib il-Kamra tan-Nar, kont għandek hemm tħadd pulizija kien ran il-qorti li bdejt lajna. U bdejt nitla' ngħinhom. Bil-moħħ dejjem, missieri u ommi għal frilhom. Bqajna għaddejjin. Veteran ieħor fil-piroteknika u Gianni Paċ ilu involut 46 sena. Fost esperjenzi sbieħ isemmi meta fl-1980 il-Kamra tan-Nar ta' San Mikil rebħet unur internazzjonali f'Monaco. Konna grupp ta' kulħadd żgħir u sifirna l-ewwel darba u x'naf jien. It-tieni bħala rebħa kienet rebħa storika għal Malta wkoll barra li għall-Kamra tan-Nar tagħna. Tara affarijiet li qatt ma rajthom għax rajna n-nar tal-Ispanjol konna, ġifieri nar li hawn Malta qatt ma konna għadna rajnih bħal Blalen u hekk. Għaliex in-nar ta' Ħallija u daqshekk popolari? Il-kwalità tiegħu, kwalità ma tantx tara mhux ġifieri għax naħdmu ħaħna imma bħala mmur tal-kulur biex tara mmur tal-kulur tara Ħallija. Il-100 sena storja tal-Kamra tan-Nar ta' San Mikil f'Ħallija qed titfakkar b'wirja fil-Każin San Pio 10 fl-istess lokalità. Jerry Medalli, wieħed mill-organizzaturi tal-wirja, spjega li fost affarijiet li jinsabu fil-wirja hemm programmi tal-festa li jmorru lura sas-sittinijiet, ritratti u diversi kisbiet li għamlet il-Kamra tul is-snin. Meta Noel De Bono wieħed mill-membri tal-Aqda tan-Nar mħarreġ bl-idea li ssir din il-wirja, tkellimna u provajna niġbru dak kollu li f'daw il-100 sena għaddiet minnhom il-Kamra tan-Nar ta' Ħallija. Fil-fatt sibna anke permessi meta nbniet il-Kamra tan-Nar. Fil-każin tal-Banda ta' Ħallija, San Pio 10 ta' Ħallija, u hekk ġbarna dak kollu li għaddiet minnhom il-Kamra tan-Nar tul din il-100 sena mill-bidu nett sa dak li qed jiġri llum. Il-wirja tfakkar ukoll l-irġiel li kienu mietu f'inċidenti f'din il-Kamra tan-Nar.